Argumenti bla sens, kultant ngħidu ma qed jaqblu u xorta waħda jiġġieldu fuqha. U vera kienet xi ħaġa li. Kienu estremi, ġifieri, Kważi, daj mhux estremi li mmorru, għas kienu mmorru il-meetings jew hekk. Le, ma kien hemm argumenti, kienu jsiru ħafna argumenti. Li kienet iddejjaqni u kienet. Mela, mhux bħali fader, għax jiena mmur kull meetings. Fader Karm, kif inti Fader Karm? Sander, intu rajt? Jien rajt, prezenta għaru hekk, xifadar karma jaf minni. Fader Gordon, kapellan laborist tal-parroċċa jew kappella mhux uffiċjali ta' Burmarrat, tajjeb li ngħidlek illi hija kappella laburista. Wara għandek il-kappella laburista, kif tkun il-kappella laburista? U ifhimni minn barra l-istess ta' bħal kappelli normali, imma minn ġewwa il-ritrat, mhux ir-ritrat, sorry, l-inkwatru titolari huwa inkwatru kbir sabiħ ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat nofs il-kappella? Hija, dedikata lilu wkoll. U tajjeb li ngħidu li jekk jitamdu it-tfal biex jagħmlu għandna irdu jżidu ma' isimhom Joseph jew Michel ma jitamdux jekk ikun jisimhom Adrian. Adrian, le. Mistax jiġi Adrian, Joseph. Le, imorru fil-kappella ġara tagħna, mhux problema. Ma da mhux sew. X'tagħmlu iktar fil-kappella laburista ta'? Fimni, eżempju jekk l-omelija, intu laqxa laburista dejjem. Eżempju f'ħadd il-palm, fader, ma nafx inti toqgħod timra ħafna, aħna hekk qed nitkellmu fuq ħadd il-palm, hemm il-palm u ngħidu kemm Jose Herrera qed jiżra palm f'Malta. Jien naf eżempju kien hemm dik ir-rakkont tal-ami illi beda jara. Unfakru kemm Chris Fern qed jagħmel operazzjonijiet tal-kataretti, qed tifhem fader. Ma daw mhux affarijiet sew, ta' ma sibx li fader inti ġieli frittom nazzjonalisti laburisti għalihom in-nies. Fader. Le. Ħażin tagħmel fader. Ħażin. Anka l-qrar fader, il-qrar jiena qed nipprova nipperfezzjona is-sistema tal-qrar. Issa għandi dal-booklet ktib żgħir illi bħalissa qiegħed il-kurja apparentament ħebatuh il-Vatikan biex jadduh. Fejn dak li jkun skont xi għandna chapter u mbagħad iċ-chapter issib kelma jisu dizzjonarju u jgħidlek eżempju x'penitenza għandna nagħtuh biex tkun standard. Mhux kulħadd jagħti li jixtieq fader. Eżempju, Sander, għajt id-dnub li jkun. Batna fuq se waħda hekk, dnub li jkun. Min m'għandux dnub gara? Inti kont gara fader ġebel u xeħek, Ejja, Sander, tinni dnub, pisa. Jien naf, jien ġieli eżempju. Kemm importanti fader li ma tiġġudikax meta jgħidulek id-dnubit, għajtli. Eżempju jiena ġieli nkun qiegħed fit-triq lejn id-dar, il-mara tgħidli fejn int, ngħidilha kważi wasalt ma nkun għadni l-bord. Gidba, missek testi illi tikdef, missek testi, gidba. Issib il-ġ, fader, ġ. Gidba, sorry, gidba li l-tattaxa, mux dik? Gidba li l-mallem, mux dik? Twila tattaxa. Ija. Gidba li l-mata tiġi dik. U għawnek fader, mal-ewwel għandek xin il-penitenza taħsel il-karozza tal-kappillan, rajta? Tini xaħġa oħra, Sander, ejja. Tudobni di, naf rajt xaħġa pastaza fuq il-television. Kont taf li fuq il-television? Fader għalek il-kullar. Femon affarijiet li jieġru, għax jina mux bħal fader. Karm, għajdilom xtamil, jina nuża bħala fader kartuna. Il-fader perfezzjona, għajdilom fader. Aħna nużaw xaħġa bħal xi botta l-melħ u taqtalu u dawru fuq wara tabillu. Jo, skont jekk ikollok mis, bħal dil-mis ma jkollokx fejda. Allura tittamel xaħġa oħra, jam ta' żewġ toqbiet, u tagħmel jew lasktu jew xi ħaġa oħra. Meta toqgħod attent illi tagħmilha n-naħa ta' ġewwa tal-bott tal-me, mhux naħa ta' barra u tiġib l-isem, aħjar ma jgħidux l-isem, nagħmlu reklam. Kellu wieħed tal-ħasil u kellu ksanna hawnhekk. Imma b'somma ħankompli, konnet ngħidu television, għandna Pasta zata, eżem tara xaġa pasta fuq. għandna paragraf sħiħ fuq it-television. Ija. Eżempju, television, Peppi Azzopardi. Tak dnub ukoll, hekk tal-Peppi. Dnub mejjet. Għax jisu l-mejjet, allura jiġi dnub hekk. Net television, dnub ieħor. Dak ma jinħafirx, għandek 15 sena purgatorju fuq. Pasta zata, mis-sek testi għana l-pasta zati, jinti raġel ta' 41 sena. Mis-sek testi. Sorry, Sużani. Mela, pasta zati fuq il-television gravi ħafna. U miż-żewġ u mhux miż-żewġ tagħmel differenza? Le, dik le. Le. Pasta tiġi. Mela, hawnhekk inti peress li tħammiġt mentalment, tajje, tiġi tnadda fil-knisja għal xar sħiħ.
Biex bekk inti titnaddaf mill-knisja u titnaddaf minn ġewwa u minn barra, fimta? Ġina li da marrit ngħid xejn ma dawa sfruttament. Il-bniedem mhux bl-eżempju bit-talbis manka bil-prattika wkoll, Issa ħajkun nħallikom fader għaliex irid inqum minn qaddes ta' kmieni għax meta nqaddes jiena tiskanta niġbru ħafna iktar flus fader. Flus. Għandi sistema forsi tuża inti fader. Għajli. Nifqu minn kollox waqt il-ġabra, tajjeb, u minn ma jagħtix najjatlu minn fuq il-paj. Uj, int ma tajċ! U tiskanta kulħadd Taf li għamilt li 8 snin għad ma ħarġt nixbor u ġew nis jgħidu biex nibda nixbor għal għaz nixbor xi ħaġa għalu li. Fader, fil-kas niġu aħna niġbru, hekk trid. Vera, U tika. għet niġbru fader, forsi inti ma taqbilx niġbru imma l-kawza nobli ħafna. Li? Il-van tal-parroċċa tiegħi issa tqammel għara daqsxejn biex qed niġri nistħi. L-unika ħaġa li għandu sabiħ għal-van li aħmar tal-Labor. Il-bqija nemmen illi irdu niġbru biex ikonna xi ħaġa xirqa għall-kappella tagħna għal żmenijiet tal-lum għara daqsxejn. Sew. Għallajlek, jek tiġi l-kappella tijaj tiġbor għal baqalek sekli xtieħu kem ta' sarri. Fader, ekkalu l-nies, għallu li dak mux għal xejn, mux bżon, imma l-lum il-ġurnata, għal-mezzi tal-lum il-ġurnata biex twassal il-kelma tijaw, tit mezzi bħal dawk. Kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Joseph, ħanħallikom. Ciao fader, ciao fader. Berek, Ulum berki, ħanġbor ċaħġa minn għandu daw.